Għal-Viċi Prim-Ministru Tonio Borċ, fil-vot tal-ħamis li għadda, il-Gvern rebaħ bil-penalties. Somma, nistgħu ngħidu bħal meta xi ħadd jiskorja bil-penalties, għal World Cups li ntrebħu bil-penalties ukoll. Aħna rebaħna bil-penalties. Tista' il-penalties jagħmluhom kompli dik il-metafora. Fil-waqt li ġustifika d-dikjerazzjoni tal-Prim-Ministru il-riżultat fil-Parlament kien ċaru kategoriku, Tonio Borċ iddikjara li kien ikun ħafna aktar kuntent li kieku d-deputat Franco De Bono ma stjenix. Ma taħsibx li kien ikun ċaru kategoriku kieku l-gvern kellu 35 siġġu. Grazzi anke jiena xtaqt li inti b'35 vot favur. Kont inkun iktar kuntent. Fuq l-istazzjon tal-Istat Tonio Borċ qal li l-gvern għadu ma sabx soluzzjoni ċara għat-tulu bla kundizzjonijiet tal-kriżi politika kif kien talab Lorenz Gonzi. Għandek diċ-ċertezza ma ninsewx li Franco De Bono qastiena tliet darbiet. Prim-Ministru hemmhekk qed jgħid jiena qed ikolli ċertezza sal-aħħar tal-leġiżatura. Dik hija li taf fil-kuntest taf tejjim, jiġifieri qed jgħid, mhux qed jgħid li żgħira dik il-garanzija. Iżda fil-fehma tal-Viċi Prim-Ministru din is-sitwazzjoni mhijiex serja biżejjed biex il-gvern jgħid il ma jistax jaħdem aktar. Jiġifieri qed ikun hemm xi ħaġa serja biex il-gvern jgħid isma' jiema sax inkompli. B'reazzjoni għad-dikjarazzjonijiet ta' Jeffrey Pulicin Orlando u Jesmond Mulliet dwar elezzjoni ġenerali bikrija, il-Viċi Prim-Ministru jgħid li għadu ma wasalx iż-żmien. Din l-oqda tittinħal b'elezzjoni ta' ħalli nkunna fejn aħna. Jirbaħ min jirbaħ ma laqas inkunu. Ma niskutix fil-futur dik il-possibilità, imma bħalissa ma wasalniex hawnhekk. Mitlub jgħid x'huma l-alternattivi għal din il-kriżi politika Tonio Borċ wieġebek. Dan bħal film tal-kamera jekk xi kultant jara d-dawl kmieni jinħaraq. Matul il-programm Tonio Borċ qal li ma jaqbilx ma' Franco De Bono li kien hemm tkaxkir tas-saqajn biex isiru r-riformi u lanqas mat-talba tiegħu għar-riżenji. Noqgħodu attenti xi jfisser responsabilità politika. Responsabilità politika ma tfissirx bil-fors riżenja. Il-Viċi Prim-Ministru qal li fuq kwistjoni ta' fiduċja m'hemm mebda kompromess.